kien irreġistrat tnaqqis ta' 19.8% fin-numru ta' passiġġieri li ġew Malta permezz tal-cruise liners fi li għadda kollox daħlu aktar minn 11.000 passiġġir li kienu għabbord 5 cruise liners li zaru l-Porta Malta ma turfrar li għadda. Dan joħroġ minn ċifi tal uffici Nazzjonal tal-Istatistika l-NSO. il pastigġir minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kienu jammontaw għal 59.5% bis Ġermanis ikun l-aktar prominenti. Fl-istess waqt kien hemm total ta' 4.000 pastigġir li ġewwa l ptaraf Malta minn pajjiżi mhux Ewropej bl-iktar passiġġieri jaslu mill-Istati Uniti kien ir naqis ta' 18.2% fil-mija tal-Unjoni Ewropea, bl tar-Swieq li jisofru ikunum bil-Ingilterra u Spanja. Minn kja għada għanizda kien zida fil-pastigġiri ġermanizi u franċizi. Il-maġġan tal-pastigġiri li zaru Malta għandhom bejn 60 u 80 sena, segwiti minn dawk li għandhom bejn 40 u 60 sena.